Ftit jinbiss wara l-Gvern ħabbar testijiet għall-arrida dwar sewwieqa biex ikun determinatu mhix taħt l-effett tal-alkoħol jew id-droga, is-Supretendent Nikola Zvela diskussjonijiet li għaddejjin biex anke dawk li jimxu jaqsmu t-toroq ikunu responsabbli. U għal dan waqt li kien qed jieħu sehem fil-programm Via u Va fuq Radio Malta. Bdejna diskussjonijiet ma' Transport Malta u ma' awtoritajiet oħra, that's the next step, the pedestrian. Il-pedestrian u ċertu regolamenti li għandu jkollu l-pedestrian. Istenna, the next step is Nifukaw ditħol leġislazzjoni anka fuq pedestrians x'għandhom jagħmlu x'm'għandhomx jagħmlu. Waqt l-istess programm il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kurt Farrugia żvela kif bħalissa qed iseħħu bejn 6 u 10 inċidenti kuljum. Is-Supretendent qal kemm minnhom ikollhom ġrieħi. Qed naraw aħna wkoll madwar 3 kuljum fejn hemm injuries. 3 kuljum naqbżu l-1000 fis-sena. Fejn ikun hemm injuries, jekk hux slight injuries, jekk persuna geref xi deħ, sa ksur u incidenti fejn il-persuna kien fil-periklu tal-mewt. Minnaħa tiegħu Dr. Ray Gant li jmexxi Doctors for Road Safety ta' indikazzjoni ta' x'qed jidħol l-isptar mill-inċidenti. Ikun hemm mill-inqas 800 grievous injuries li jidħlu l-emerġenza. Fis-sena. Dr. Gant jgħid li minn dawn bejn wieħed u ieħor terz jibqgħu b'diżabilità permanenti. Joan Vella, direttur tal-Victim Support Malta, tfakkar li d-diżabilità ikkawżata minn inċident mhix biss dik fiżika imma anke psikoloġika. Hija qalet li s-sens ta' trauma li tinħoloq tħalli impatt negattiv fuq iż-żwiġijiet u relazzjonijiet tajn ukoll l-effett psikoloġiku huwa fuq il-massa tan-nies meta jibdew jisimgħu b'inċident fuq ieħor. Is-Sur Farrugia min-naħa tiegħu qal li Transport Malta apparti kampanja edukattiva qed tkompli bl-isforzi biex tinforza l-liġijiet. Fl-aħħar xhur nista' nitkellem fuq din is-sena aħna għamilna madwar 4400 inspection fuq karozzi. Jiġifieri aħna nwaqfu karozzi fit-toroq biex naraw illi jkollhom l-affarijiet kif suppost. Il-Kap Eżekuttiv tal-entità qal li din is-sena biss diġà nħarġu 6,000 ċitazzjoni fosthom f'każi ta' sewqan b'veloċità eċċessiva u anke l-użu tal-mobile waqt is-sewqan. Fuq il-programm Dr. Gatt faħħar il-pass tal-Gvern għal testijiet tal-arrieda fit-toroq u qal li dan huwa pass ieħor lejn il-viżjoni tat-tobba li l-inċidenti jitnaqsu għal 0. Is-Supretendent min-naħa l-oħra kien mistoqsi kif se jkun determinat il-limitu ta' droga biex persuna teħel mit-test. Joint għal 10 joints, l-ammont ta' impairment jiżdied. Id-direzzjoni li ħarġet minna tal-Gvern hija li jekk inti ħatuża droga, issuqx. U għamela ċara li dawn il-bidliet mhux qed jiddaħlu minħabba l-inċidenti tal-aħħar ġimgħat qal li l-korp kien ilu għaddej b'diskussjonijiet minħabba li l-pulizija innutat li droga hija problema fis-sewqan. Is-Supretendent qal li kannabis u l-kokaina huma l-aktar żewġ drogi li jkunu fis-sistemi ta' persuni involuti f'inċidenti. L-appell aħari tal-mistiedna kien wieħed jekk se ssoq tixrobx u tabbużax mid-droga.